L-eks President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook jappella biex il-Parlament jiftaħ burċenza biex jgħaddi l-liġi tal-Whistleblower Act blan li persuni li għandhom informazzjoni fuq il-kaz tal-ghoti tal-commissions tax-xiri taz-zejt fl-enemalta ikun prodett bil-liġi. F'intervista ma' One News fil-jiem li għaddew l-istess Frank Portelli kien qal li mhux lest li jagħti informazzjoni dwar il-kaz tal-ghoti tal-commissions fix-xiri taz-zejt minħabba li mhux protett bil-liġi tal-whistleblower. Il-liġi tal-whistleblower kienet elenkata bħala priorità għal Gvern fil-ftuħ ta' din il-leġislatura. Mistoqsi reaġixxi għal kummenti tal-eks President tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi wara nuqqas taqbil li l-Parlament jiftaħ burġenza u minflok għal jekk jerġa' jkun Prim Ministru, Gvern immexxi minnu jgħaddi l-liġi tal-whistleblower minnu fih. Għaddi ta' Marzu mal-ewwel seduti tal-Parlament il-liġi tal-whistleblower tkun fost l-ewwel liġijiet li tgħaddi. Fl-aħħar 5 snin Lawrence Gonzi ħalla liġi tal-whistleblower fuq l-ixkaffa minkejli kienet imweda fl-aħħar programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Lawrence Gonzi iżda isset jgħid li fl-assenza tal-liġi tal-whistleblower lest li jagħti il-proklama lil min għandu informazzjoni fuq il-każ tal-ghoti tal-commissions dwar ix-xiri taż-żejt. Hemm ċertu element urġenza imma fiha din il-kwistjoni. L-urġenza għal whistleblower tista' tintuża mod ieħor. Jiena jekk ikolli informazzjoni ta' xi ħadd li jixtieq jersaq b'informazzjoni, lest li nuża l-poteri tiegħi anke għall proklama biex nipproteġih.